Inselmilkom u nistedinkom għas-76 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-liturġija tal-Knisja dan ir-raba' ħadd tal-Għid jissejjaħ il-ħadd tar-Raj it-Tajjeb il għaliex ta' kull sena fuq ċiklu ta' 3 snin naqraw siltiet mill-Vanġelu skont San Ġwan fejn Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala r-Raj it-Tajjeb. Fil-fatt, illum sejrin nisimgħu dik il-kelma qawwija ta' Ġesu li tfakkarna illi l-ħajja nisranija fl-aħħar mill-aħħar hija rabta personali ma' Ġesu, hija relazzjoni ta' ħbiberija intima mal-persuna ta' Ġesu irxoxt u ħaj fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja tagħna. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja u jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u Ġesu jiżgurana u huma ma jintilfu qatt u min idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li ta' omli u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Xi ġmiel. Ġesu jorbotna b'mod intimu miegħu. Ġesu għar-Raj it-Tajjeb, Ġesu jarafna sa ġol-qirħ tal-qalb tagħna. Ġesu jaf l-istorja tagħna, jaf il-passat, il-preżent u l-futur tagħna. Jitlobna biss illi nagħtu ħajja lil din l-imħabba lil din ir-relazzjoni ta' mħabba li jsejħilna lejha billi nisimgħu leħnu. Min jisma' l-leħen ta' Ġesu jagħmel bil-qawwa tiegħu dak li jixtieq Ġesu. Min jisma' l-leħen ta' Ġesu jiġi format minn Ġesu. Min jisma' il-leħen tar-Raj it-Tajjeb allura iva jista' jiġi ndukrat u jimxi b'fedeltà wara dan ir-Raj il-kbir tagħna li miet u qam minn bejn l-imwiet għalina. Intom tafu li f'dan il-ħadd il-Knisja tagħmel il-ġurnata ta' talb għal vokazzjonijiet skont il-kelma ta' Ġesu itolbu lil sit il-ħsat biex jibgħat aktar ħaddiema fil-ħsat tiegħu għax Ġesu stess kien qal il-ħsat huwa kbir imma l-ħaddiema huma ftit. Ejjew nitolbu ħalli l-mulej jisejjaħ rajja skont qalbu li jirriflettu ir-Raj il-kbir tagħna, jirriflettu il-ħajja kollha ta' Ġesu. Ejjew nitolbu għal dawk li tiġaw marajja biex tassew bil-ħajja, bil-kelma u kollox bl-eżempju tagħhom ikunu rifless għalina ta' Ġesu ir-Raj it-Tajjeb li wedna kollha flimkien il-ħajja ta' dejjem. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.